Il-palk li qed jiddomina l-intratura tal-Belt Valletta huwa struttura temporanja l-avveniment tal-ġimgħa ta' Viżjoni Malta 2050, imma huwa wkoll simbolu. Hekk spjega d-direttur artistiku Ino Henze illi ħadem kien fuq l-avveniment innifsu kif ukoll fuq l-attrazzjonijiet fil-kubu faċċata tal-palk. Henze ħadem fuq proġetti ta' skala dinjija fosthom iċ-ċerimonja tal-ftuħ tat-Tazza tad-Dinja, l-MTV Video Music Awards u l-Macan World Premiere f'Singapore. Huwa magħruf għal produzzjonijiet immersivi tiegħu. We tried to capture this deep commitment that everybody has to take with the stage design and the stories that we've created. So essentially what will happen tomorrow is that the Maltese people will make a contract with themselves how they will be in 25 years. Żied li l-ftuħ uffiċjali tal-Viżjoni Malta 2050 mhijiex sempliċement ċerimonja, iżda mument simboliku li għandu jaqgħad il-passat mal-futur u li permezz ta' produzzjoni viżiva u narrattiva qawwija se jitwassal il-messaġġ li l-futur ta' Malta huwa responsabilità kollettiva. We tried to create a symbol for this journey and this contract that everybody is taking on. So this circular shape that you're seeing behind me here is actually a portal to the future. So we will open this portal, and we have 4 portals, and every portal represents one of the pillars of the Malta Vision 2050. Il-palk mill-belt se jiżżarma wara l-avveniment fil-waqt li l-kubu se jibqa' 3 xhur sabiex il-pubbliku jkun jista' jgawdi esperjenza immersiva.